Fl-2013 l-ekonomija Awċija kibret b'4.8%. Dan huwa tkabbir ftit aħjar minn ta' Malta li kien ta' 4.6%. Iż-żewġ rati ta' tkabbir huma b'saħħithom ħafna. It-tarif jirriżulta minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika Pubblika tal-Erba' u li tat ħarsa analitika u dettaljata lejn l-iżvilupp ekonomiku ta' Għawdex tul l-aħħar snin. Jirriżulta li r-rata ta' tkabbir li Għawdex irreġistra fl-2013 hija ta' 3 darbit aktar minn dik irreġistrata fl-2012, l-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti. Jirriżulta li din hija biss it-tielet darba fi 13-il sena li Għawdex esperjenza tkabbir ekonomiku daqstant b'saħħtu. Fost is-setturi li kibru ħafna tul l-2013, grazzi wkoll l-inizjattivi ta' amministrazzjoni ġdida, hemm l-agrikoltura, il-bejħ, il-lukandi u ristoranti kif ukoll is-settur ta' l-informatika u l-komunikazzjoni. Matul l-2013 kien hemm ukoll tkabbir tas-settur pubbliku f'Għawdex, frott tad-deċiżjoni tal-Gvern li jieħu kemm jista' jkun xogħol amministrattiv fil-Gżira Awċija. B'riżultat ta' dak li seħħ matul l-2013 kien hemm tnaqqis żgħir fid-distak tal-ġid nazzjonali ras għal ras fiż-żewġ gżejjer. L-istqarrija tal-NSO tindika li matul l-2013 kien hemm żieda ta' 313 fl-impjiegi f'Għawdex, l-ikbar żieda mill-2008. Fl-istqarrija l-Gvern qal li filwaqt li huwa sodisfatt b'dawn ir-riżultati jemmen li fadal ħafna potenzjal għal Għawdex, speċjalment fis-settur tas-servizzi. U għalhekk li qiegħda ssir ħidma biex jitressaq lejn Għawdex xogħol ġdid f'setturi ġodda, filwaqt li jkunu mejjuna setturi tradizzjonali bħall-bidja. Il-Gvern fakkar kif qed jagħti attenzjoni speċjali lil din il-gżira, dan permezz ta' attivitajiet u skemi partikolari. Dan kollu għandu jgħin ukoll lis-settur privat li jinvesti aktar u bekk jinħoloq aktar xogħol f'Għawdex għall-Awċin.